39 rekluta li 24 minnhom huma rġiel u 15 nisa inaqdu mal-korp tal-Pulizija ta' Malta bħala kuntistabbli waqt ċeremonja li saret it-tnejn fil-għodu fil-Forti Sant'Irmu. Il-Pulizija ġodda għaddew minn siċċuta taħriġ li kien jinkludi kemm taħriġ fiżiku kif ukoll akkademiku. Fost 63 suġġett li ġew Malma kien hemm dawk akkademiċi fosthom fuq id-drittijiet fundamentali, l-etika, id-diversità, informazzjoni dwar il-liġijiet ta' Malta, regoli u proċeduri, kif ukoll investigazzjonijiet ta' reati bħal violenza domestika, abbuż ta' tfal u offiżi sesswali u għarfien fuq is-saħħa mentali. Dawn ingħataw ukoll taħriġ prattiku li kien jinkludi fost l-oħrajn l-użu tal-armi tan-nar u l-użu tat-taser, proċeduri ta' kontroll u trażżin u kors fl-ewwel għajnuna. Il-kuntistabbli ġdida Abigail Shiberras li ħadet ukoll il-premju tal-aktar rekluta li distingwit ruha matul il-kors għalet kif tħossa onorata li issa libset l-uniformi ta' pulizija. U għata onur għalija li se nkun inservi fil-korp tal-pulizija nirrappreżenta l-Repubblika ta' Malta. Għalija fistaj ħafna studijajt, stinkajt u ta' onur kbir għalija li ġejt l-ewwel. Jiena ninkoraġġixxi lil dawk in-nies kollha biex japplikaw u jinaqdu magħna. Huwa verament ħaġa sabiħa li tinqat fil-korp tal-Pulizija. Fiċ-ċerimonja l-Kummissarju tal-Pulizija Sur Angelo Gaffa qal li l-għam prinċipali huwa li l-pubbliku jżid il-fiduċja fil-Pulizija, tant li fl-aħħar sena mhux biss kiseb aktar fiduċja min-nies imma wkoll saħħaħ il-ħidma fil-komunità. Il-Kummissarju semma wkoll kif dawn il-Pulizija ġodda deħlin fi żmien li l-korp tal-Pulizija kompla jsaħħaħ il-prinċipji tal-governanza tajba, bl-aħħar miżura tkun l-introduzzjoni ta' policy li tirregola t-testijiet għad-droga u għax-xorb alkoholiku. Intant fil-messaġġ tiegħu lir-reklut il-ġodda l-Ministru għall-Intern Byron Camilleri għalli meta wieħed isir Pulizija ma jkunx daħal għal xogħol bħall-oħrajn imma twettieq ta' vokazzjoni.